Fl-4 ta' Marzu 2004 l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien, Edi Fenekadami, kien jinsab fuq żjara fil-belt kapitali tal-Ungerija Budapest. Matul din iż-żjara saret l-inawgurazzjoni uffiċjali tal-Ambaxxata ġdida Maltija fil-belt kapitali Ungeriża li kienet ilha topera minn Ottubru tas-sena ta' qabel. L-ambaxxatur magħżul fuq bażi ta' fiduċja biex iservi fl-Ungerija kien Noel Buttigieg Scicluna. Buttigieg Scicluna kien ikkontesta 4 elezzjonijiet ġenerali mal-Partit Nazzjonalista. Kien membru parlamentari nazzjonalista bejn l-1981 u l-1987 u kien ukoll segretarju internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista. Fil-Parlament fis-seduta ta' 2 flaxija, il-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella ta' informazzjoni ġdida dwar din l-Ambaxxata Maltija f'Budapest għal mistoqsija li saritlu mid-deputat Laburista Silvio Schembri. Il-Ministru Vella qal li din l-ambaxxata infetħet f'Ottubru tal-2003 iżda jingħalqet 21 xahar biss wara f'Ġunju tal-2005. L-ispiża rikorrenti li Gvern Nazzjonalista daħal għaliha biex infetħet din l-ambaxxata kienet tammonta għal 625,000 euro. Fl-istess ħin kien hemm 90,000 euro oħra fi spiża kapitali. Total ta' 715,000 euro bejn spiża kapitali u spiża rikorrenti. Mit-tarif moti mill-Ministru George Vella jirriżulta li kienet anki nxtrat karozza BMW bi spiża ta' 32,000 euro għall-eks deputat nazzjonalista Noel Buttigieg Scicluna li ntażel biex iservi ta' ambaxxatur. Fil-Parlament ingħata wkoll tarif dwar il-ħlas li ngħata Buttigieg Scicluna kemm dam ambaxxatur f'Budapest. F'21 xahar huwa tħallas b'kollox 110,000 euro. Meta wieħed iqis impjegati u spejjeż oħra, swiet mal-1,000,000 euro din l-avventura ta' 21 xahar bl-Ambaxxata Maltija f'Budapest. Wara l-2008 Buttigieg Scicluna nħatar bħala segretarju ta' 8 bordijiet differenti governattivi fejn tħallas mal-110,000 euro oħra. Noel Buttigieg Scicluna għadu sal-lum attiv fil-Partit Nazzjonalista u jgawdi l-fiduċja ta' Simon Busuttil. Immedjatament wara l-aħħar elezzjoni ġenerali, Simon Busuttil ħattru fuq il-Kummissjoni li qed tagħżel il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali. Fl-istess ħin, b'mod regolari, huwa jkun mistieden fuq l-istazzjon tat-televiżjoni tal-Partit Nazzjonalista Net Television biex jagħti l-opinjonijiet tiegħu fuq kwistjonijiet politiċi.